Diversi aġenziji tal-gvern intervjenew dwar is-sitwazzjoni tas-siġġijiet u l-imwejjed fir-Rabat Għawdex biex jeżerċitaw il-pjani dwar ir-restoranti li jarmaw barra. Dan l-inforzar sar f'kollaborazzjoni bejn uffiċjali tal-Awtorità Maltija Turiżmu, l-Awtorità tal-Ippjanar, l-Awtorità għall-Artijiet u l-Pulizija. Dan hekk kif ix-xahar li għadda saret protesta minn diversi organizzazzjonijiet mhux governattivi, għaqdiet kulturali u residenti li protestaw dwar kif ir-ristoranti qed jieħdu kontroll tal-pjazza. L-operazzjoni li saret il-ħamis filgħodu assigurat li kollox irid isir skont il-pjani eżistenti u mhux fi spazju pubbliku li jmur oltre minn hekk. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri f'kummenti lil midja oħra qal li sakemm ma jitfassal pjan aktar estensiv minn dak eżistenti, l-awtoritajiet se jassiguraw li l-parametri eżistenti jiġu rispettati. Dan wara li hu kien wieħed li sejħu azzjoni wara l-protesta li ġiet organizzata. Fistqarrija ntqal li fil-ġimgħat li ġejjin se jkun hemm iżjed infurzar ikkoordinat bejn dawn l-entitajiet u jekk ikun hemm bżonn jiġu inklużi entitajiet oħra sabiex jinstab il-bilanċ li tant hemm bżonn fir-rigward ta' mwejjed u siġġijiet armati fuq barra u dwar l-użu ta' spazji pubbliċi għal skopijiet kummerċjali.